Okay, disciplar, discipleship. Smajna fi Ġwanni 17, il-Ġesu jitlob il-missier għaddishom bil-verità. Kelmtek il-verità. Jiena ma tantx inħobb nassumi, imma dalodu nixtieq nassumi illi kull wieħed u waħda minnkom bħali għandkom xewqa li tkunu disċipli aħjar. Għandkom konvinzjoni li tridu tkunu disċipli aħjar, disċipli tajbin. U f'dan nispera li minix qed nassumi għaliex kieku m'intkomx qegħdin hawnhekk. Ġifieri nittama li proprju din hija waħda mir-raġuni ewlenin li intom ġejtu hawnhekk. Però u f'dan ma naħsibx għandi għalfejn assumi minkejja il-konvinzjoni li jista' jkollna u x-xewqa li jista' jkollna li nkunu disċipli aħjar, jien naħseb illi l-koll ikollna nammettu illi fil-prattika, fil-ħajja tagħna ta' kuljum, meta niġu biex ngħixu ta' disċipli kif ridna Kristu, allura ħanintaqgħu ma' ħafna diffikultajiet u l-koll insibuha diffiċli mhux biss biex nagħmlu progress, imma anke biex ma nagħmlux regress. Din hija xi ħaġa komuni għal kull Kristjan. Dabija u spiċċa bihom. Mhix faċli u nintaqgħu ma' ħafna diffikultajiet. Is-Salla dan jafna sew, jaf ir-realtà tal-ħajja tagħna. U jaf li triq mhix faċli, jaf li s-sejħa hija jibsa wkoll u ma talaqniex, ma ħallinniex għafġu intom. Kunu disċipli tajbin, issa raw intom le. Alla tagħna ma ħallinniex infendu għar-ras. Imma tagħna ħafna għajnuniet. U fost dawn nsemmilkom tlieta l-iktar li huma għajnuniet maġġuri. Tagħna l-Ispiritu Santu, il-Parakliku, dak li jkun magħna dejjem. L-istess Spiritu li tant jaħdem fina, bil-frott li jipproduċi fina, billi tina doni, jallimna. L-Ispiritu Santu għajnuna tremenda li Alla tagħna bħala Kristjani. Tagħna wkoll il-Knisja lokali, il-post fejn jiena nagħti u jiena nirċievi. Fejn jiena nagħti lil Alla kif smajna qiegħma tifħil l-offerta tiegħi u fejn nirċievi mingħand Alla. It-tagħlim, it-twiddib, il-barkiet li għandi bżonn. Fejn jiena nagħti lil ħudi u nirċievi mingħand ħudi. Inservi lil ħudi u nħalli l-ħudi iservuni billi minħaddem id-doni tiegħi, talenti u l-istess nirċievi minn għandhom. U wkoll it-tielet għajnuna tremenda li Alla tagħna fid-dixxiplar huwa il-kelma tiegħu, l-Iskrittura imqazza. Daw tlieta dejjem jaħdmu flimkien, ġifieri qatt kontra xulxin biex jintlaħaq lan propju tal-iddixxiplar li huwa lan tal-ħajja tagħna suppost. Lan tagħna ta' ħajtna rid ikun li nkunu disċipli kif ridna Alla. Jew dan la naqraw ċar f'Rumani 8:29 fejn jgħid illi aħna msejħin biex inkunu konformati mal-immaġni ta' Ġesu Kristu bin Alla. Ġifieri lan tal-iddixxiplar huwa biex insiru niċbħu lil Kristu. Sewwa dan huwa lan. U dawn l-għajnuniet ingħatawna bħala propju għajnuna biex nilħu dan lan. L-aħwa dal-għodu għandna opportunità la qegħdin hawnhekk biex neżaminaw l-qagħda tagħna. Okay? Biex impoġġu lil nafusna ċertu mistoqsijiet. U tajjeb li ġejna hawnhekk nagħmlu wkoll din l-eżaminazzjoni ta' fejn qegħdin tal-istat li ninsabu fih. Mistoqsijiet bħal qiegħed insir nixbaħ jien dejjem lil Kristu. Meta tqabbellek innifsek illum ma' senilu, ma' 5 snin ilu. Kif twieġibha din? Qed nara dal-kambjament jien fl-attitudni tiegħi, fil-mentalità tiegħi, fil-kliem tiegħi, fil-prijoritajiet tiegħi, qiegħed nara din it-tibdil jew le. Jekk iva importanti fiex, mhux ġast iva, imma fiex kieku xi ħadd ikollu jinterrogak. Iżda qiegħed il-qorti jgħidlek provi. Provi. Fiex qed ninbidel. U jekk le, għaliex? Għaliex minix qed ninbidel jien, għaliex minkejja ġimgħa wara ġimgħa, ruxma ta' pritki, ruxma ta' laqat, ruxma ta' kotba, għadni minix qed ninbidel. Il-għala. Jistgħu jkunu ħafna raġunijiet, però nista' nassigurakom illi raġuni ewlenija hija li jiena u inti ma ninbidlux
u nsiru dixxipli aħjar, raġuni maġġuri għax mhix qed nagħmlu użu mill-għajnuniet li Alla tagħna. Jew maħniex qed nagħmlu użu sew, użu tajjeb minn dawn l-għajnuniet. Mod speċjali it-tielet għajnuna li semmejna li hija il-kelma t'Alla. Għaddishom bil-verità. Kelmtek il-verità. Il-kelma t'Alla mela, il-Bibja, il-kelma t'Alla ingħatatilna għal skopijiet varji, tafu, però waħed minnhom tinsewx. Ingħatatilna bħala għajnuna fl-iddixxiplar. Għalhekk. U għajnuna tremenda din hija. Kwalinkwa għajnuna tafu illi ma tiswa xejn jekk ma tużajiex. Mhux hekk x'jiswa li inti għandek fejn naf biċċa għodda li ngħatatlek bħala għajnuna biex tilħaq lan u tagħmellek il-biċċa xogħol tajba u tħalli hemmhekk. L-istess l-għajnuniet b'mod speċjali il-kelma t'Alla ingħatatilna bħala għajnuna però ma tiswilna xejn jekk ma nagħmlux użu minnha u jekk ma nagħmlux użu tajjeb kif suppost minnha. Għalhekk jien nixtieq nagħmel huwa li ninkoraġġikom għaliex jekk irridu nkunu mewwin insibu l-għajnuna fl-iddixxiplar mill-kelma t'Alla, jeħtieġ nagħmlu 7 affarijiet u dawn huma li nisimgħuha, naqrawha, nimmeditaw fuqha, nitolbu biha, nistudjawha, nimmemorizzawha u fuq kollox ngħixuha. Fil-ftit ħin li għandna nixtieq ngħid xi ħaġa. Dwar kull waħda minnhom. Tifhmu illi nistgħu nagħmlu prietki sħaħ fuq kull waħda. Mhuwiex lan ta' din taħdita. Però li nixtieq ngħidkom tifhmuhom ftit aħjar. Tifhmu kull waħda minnhom naqra aħjar milli forsi diġà tifhmuhom. Nixtieq nagħtikom xi suġġerimenti prattiċi wkoll. Kif tpoġġuhom fil-prattika li jgħinukom. Ukoll jalla nikkonvinċikom illi jekk verament tridu tieħdu lid-dixxiplar bis-serjetà, dawn ma tistgħux tgħaddu mingħajrhom. Nixtieq nikkonvinċikom illi jekk qegħdin titraskurawhom, il-konsegwenzi tagħhom ħajkunu li m'intkomx ħatavvanzaw bħala dixxipli veri tajbin ta' Kristu. Ħaġa li tajjeb ngħidilkom minix ħanippreżentalkom, dak li ħanajt bħala peace, attenti hawnhekk. Isni dak li ħatisemgħu mhux ħanaddijulkom biex nabbikom biktar peace, għax suppost nagħmlu hekk ma nagħmlux allura ħadd jien quddiem Alla, le, nixtieq nippreżentalkom dan li ħanajdilkom bħala inkoraġġiment. Huwa peace, għaliex kull dixxilpina spiritwali hija peace, però tieħduhiex bħala liġi mejta, liġi li tajqassarkom aktar imma bħala għajnuna. U allura titlu għaliha bil-ferħa, mhux b'xi biża li ħatiksru xi liġi. Kunu konvinti ġifieri mill-benefiċċji u l-gwadan tagħhom daw. Għaliex bekk taslu biex tipprattikawhom forsi iktar milli qegħdin tipprattikawhom jew forsi għall-ewwel darba. Jekk xi ħud minnkom għadkom qatt ma prattikajtuhom kif ħadisemgħu. Mela l-ewwel nett. Isma' l-kelma t'Alla. Isma' il-kelma t'Alla. Il-mulej ħaseb u pjana li il-qari pubbliku ta' kelmtu u l-ipritkar ta' kelma tiegħu ikunu mezz speċjali għat-taqdis. Għajnuna tremenda għall-iddixxiplar. Il-letturi dawk li jaqraw il-kelma t'Alla jagħmlu sforz biex jaqraw tajjeb emnuni. L-għalliema u l-predikaturi jaqattaw sigħat sħaħ jippreparaw il-messaġġi li jgħaddulkom x'ħasra meta ġieli l-isforzi tagħhom intenzjonati biex jitemawkom, intenzjonati biex jgħinukom jintilfu fuq semmija li ma jismawx sew. Mhux jisemgħu kif suppost. Hija ħasra. Mela, tisma' l-kelma t'Alla, importanti li tismagħha moqrija tinqara jew pritkata l-ewwel nett b'qalb imħejjija. Qalb imħejjija. Bidwi tajjeb li jrid jaħsad il-frott jipprepara l-art minn qabel, mhux hekk jitfa' iż-żerriegħa. Ejja isma' kelma t'Alla preparata, imħejjija. Ġifieri dixxiplu serju jipprepara l-qalb tiegħu u l-moħħ tiegħu biex jisma' il-kelma t'Alla. Jiena jiddispjaċini ħafna meta qabel xi laqa
mod speċjali l-Knisja, ikonna geġwiġija sħiħa. Xeba storbju. Napprezza u parti minni tuħu pjaċir li qed ikonna xirka, ġifier nifhem, nieħdu pjaċir b'xulxin, però parti oħra titnikket. Qed titnikket għaliex ngħid maħniex qegħdin inħejju lil nafusna biex nisemgħu sew il-kelma tal-Alla. L-aħwa, preparaw qalbkom għall-kelma għas-smieħ tal-kelma tal-Alla. Għat-tieni, issemgħu il-kelma tal-Alla b'aspettattiva, b'xenqa li trid tirċievi xi ħaġa. Okay? Importanti li bl-istess mod li żerrija tinżera jekk l-art tkun preparata, iż-żerrija tinżera bil-ħsieb li xi darba mhux hekk ħadd jieħu l-frott minnu. Issemgħu l-kelma tal-Alla b'din l-expectation li jien ħanisma' u rrid nieħu xi ħaġa, rrid nirċievi xi ħaġa mill-kelma. Importanti dina. Għax stenna, li tirċievi xi ħaġa mis-smieħ tal-kelma tal-Alla mhux mort hemmhekk ħadd isma' u ma tafx qiegħed tagħmel hemmhekk. Jista' jkun tirċievi tagħlim, ixxennaq biex tirċievi direzzjoni, forsi korrezzjoni, forsi istenna li tirċievi xi inkoraġġiment biex tibda tagħmel xi ħaġa li forsi qatt m'għamilt. Stenna. Isma' l-kelma tal-Alla bistennija. It-tielet, isma' b'attenzjoni. Luqa 8:18. Attenti mela kif tisemgħu. Kemm nitilfu, mill-benefiċċji li hemm ma' smieħ tal-kelma tal-Alla moqrija u pritkata meta ma nisemgħux b'attenzjoni u minflok inħallu l-moħħna jiġri. Jittajjar il-barra minn hawn, jaħsef mit-telf ħaġa oħra fid-dar, fl-ikel, fix-xogħol, kemm nitilfu għax maħniex nisemgħu il-kelma tal-Alla bl-attenzjoni li suppost. Qisu dak il-kaċċatur li qiegħed bis-center hemm u minflok attent inkollu lejn is-sema, orajt moħħu jilgħab fil-mobile. Xejn ma jaqbad. Jgħaddu minn fuq jistgħu jgħaddu qatat. Għax mur id-dar u mbagħad jgħid xejn ta' maqbad, mhux bil-fors jekk ma kontx attent u kien moħħu f'xi ħaġa oħra, tajjeb isemgħu l-kelma tal-Alla b'attenzjoni. Isemgħu wkoll bħala parteċipanti, attivi, mhux sempliċi spettaturi, b'mod passiv, jiġifieri. Xi wħud kultant ġieli nkun jiena ta' nisma' b'moħħi, oraj il-buttuna ta' moħħi jgħidula fuq pause, mhux fuq record. Fuq pause. Isemgħu bil-buttuna ta' moħħkom fuq record, b'mod attiv, jiġifieri interaktjaw mal-kelma x'qed jgħid, dan xi fisser għalija, qed nifhem x'qed saqsi waqt li qed tisma' ġifieri kun moħħok hemm u interaktja ma' dak li qed tisma'. Dan jgħod għalija jista' jkun li kont nifhem kelli idea żbaljata u rrid nibdilha. Isma' b'dan il-mod, Jiġifieri kun involut. Jekk hemm bżonn aqbad karta u lapes kun noti. Tiddejjax kun noti biex bekk inti tkun qed tinteraktja mal-kelma tal-Alla. Isma' wkoll umiltà u mhux bi kburija. Ħafna jisemgħu l-kelma, però jibqgħu jirreżistuha. Għandhom idejat f'moħħhom, għandhom opinjonijiet u jibqgħu estinati fihom. Inkredibbli dina, mhux biss f'affarijiet kbar, anke f'affarijiet żgħar. Daħħal xi ħaġa f'moħħok u ħadd ma jista' jneħħielek, dik mhix umiltà. Isma' l-kelma tal-Alla b'umiltà. Kun lest li tbiddel fehmtek jekk Alla jkonvinċik minn kelmtu li għandek bżonn. Biddel fehmtek. Isma' b'umiltà wkoll ifisser li tisma' għalik, mhux għal żewġek, jew għal martek, jew għal dak taħdejk. Di tajba għal dak, eżatt laqtu, mhix umiltà. Tal-umiltà isma' għalik personali u applika għalik. U fl-aħħar ukoll isma' bl-intenzjoni minn qabel li se tobdija u se tpoġġija fil-prattika. Ġesu jgħidilna fl-Luqa 11:28 imberkijun huma dawk li jissemgħu kelma tal-Alla u josservawha. Isma' l-kelma tal-Alla minn qabel, preparata li ħatobdija, li ħatpoġġija fil-prattika, mhux ħadd ismagħha tajjeb sabiħa kemm oġbitni u tħalli hemmhekk. Dan huwa l-mod li rridu nissemgħu l-kelma tal-Alla. Jekk irridu li tgħinna fid-dixxiplar. Dan huwa l-mod. Mhuwiex faċli tisma' sew. Aħna nafu mhux faċli. Ikonna niddiljaw aħna li nisemgħu l-kelma tal-Alla ma' mit distrazzjoni vera minn ġewwa,
dubji, ħsibijiet, emozzjonijiet minn ġewwa li jfixkluk, minn barra ċaqli ta' nies vera mobiles idoqqu. Daw kollha jagħmlu inna ir-realtà ta' ġifier ma nistgħux maħniex qed ngħixu f'dinja perfetta, ir-realtà. Però ma jagħmlu innix faċli ninsemgħu b'dal-mod, mela allura inti tkun li tiddilja magħhom. Intri tkun li jekk għandek dubju f'moħħok, jekk bad taħseb fuq xi ħaġa oħra twaqqaflek innifsek, jekk smajt ħadd jiċċaqla xi mowbajl idoq mhux f'daqqa waħda panik jew tintela b'emozzjonijiet negattivi, diffiċli, però trid tiddilja magħhom. Okay? Importanti, ġieli t-temperatura, ġieli sħana, ġieli l-bart, mit diffikultà li rridu però nifqulhom. Għaliex irridu nissemgħu l-kelma tal-Alla sew biex tkun għajnuna l-dixxipulat tagħna. Mela, jekk irridu nigwadanjaw mill-kelma, jeħtieġ nisemgħuha b'dan il-mod li għadna. Kif qed taraw li tisma' il-kelma tal-Alla sew jitlob ukoll minna sforz. Okay? U aktar faċli u tiftakruha ma tismax tajjeb milli tisma' tajjeb. U aktar faċli tiġi hemmhekk poġġi u daqshekk, isek m'intix inti smajt xi ħaġa u kollox baqa' għaddej. L-ħfef ħaġa li tisma' sew huwa diffiċli, okay? Però ma ninsewx ukoll li fil-parabola taż-żerrija li Ġesu tagħna mill-erba' tipi ta' semmija tal-kelma tip wieħed biss sema kif suppost u kien dan li ra l-frott. Għadin niftehmu mela jekk inti tisma' kif suppost ukoll ħadd igwadanja u ħadd tara l-frott ta' smigħ tajjeb tiegħek. ċertu George Herbert spiss kien iwissir il-kongregazzjoni tiegħu illi smigħ tal-kelma tagħha, moqrija jew kellha pritkata, huwa xi ħaġa perikoluża. Hekk kien jgħidilhom, periklu tisma' l-kelma tagħha, għax kien jgħid ħadd qatt ma joħroġ mill-Knisja l-istess mod li daħal. Jew toħroġ aħjar, jew toħroġ għar. Kull darba li jien tisma' l-kelma tagħha, jew ħadd irtab ftit aktar, jew ħadd ibbiż ftit aktar. U jalla ħna nisimgħu b'mod tajjeb illi ħanajtek dejjem nirtabu. Isma' l-kelma tagħha, aqra l-kelma tagħha. J.C. Ryle jgħid ħin il-bniedem li għandu Bibja, ħin iktar dak li jaqra. Waħda mill-aktar affarijiet importanti li għandna bżonn fid-dixxipular tagħna huwa li naqraw il-kelma tagħha. Mhux qari bla doġġ, mhux qari meta jkollok aptit jew meta jfettillek, però qari regolari u qari sistematiku tal-kelma tagħha. Nibdeq ngħidha, però din hija r-realtà. In-nuqqas ta' qari tal-Bibja tiegħek taf xjuri li mhux veru tħobb il-Alla daqskemm tgħid. Mhux veru. L-aptit u s-saħħet ta' persuna tkun tafa jgħidu mill-aptit. Ħafna drabi bidem marit jgħidu wieħed mis-sintom u m'għandux aptit. Saħħet ruħek jekk tkun taf vera x'inhi, qed tiddetermina mill-aptit li inti għandek għall-kelma tagħha. Aptit zero is probabbli juri li r-ruħ tiegħek spiritwalment qiegħda fjakka, qiegħda fqira. Ta' u x'ħasra, x'nutriment, x'ikel spiritwali qed titlef meta ma taqrax il-kelma tagħha b'mod regolari u b'mod sistematiku. Mela, jekk trid tkun meun fid-dixxiplar, aqra l-kelma. Number 1, naqra u ibda mill-lum stess. Il-mod li tagħmel xi ħaġa jgħidu l-aħjar mod huwa li tibda tagħmilha. Vera? Inut li toqgħod tgħid tara nippjana li naqra l-kelma issa xahar ieħor u niddeċidi u nixtieq u ibda mill-lum stess. Ibda llum aqra l-kelma. Aqra wkoll ta' kuljum. Ta' kuljum. John Blanchard jgħid hekk. Kemm sikwiet niffaċċjaw problemi u diffikultajiet, tentazzjonijiet u pressjoni. Jistaqsi, kemm sikwiet? Kuljum, mhux hekk? Kuljum. Imbagħad jgħid kemm sikwiet imissa naqraw il-kelma tagħha? Kuljum. Kuljum. L-ikel tal-bieraħ, okay, mhuwiex ħajtemak illum. U l-ikel tal-lum mhux ħajtemak għada. Ejja nkunu nixbħu l-poplu ludi fid-deżert illi dwaru naqraw kull filgħodu kien joħroġ jiġbor il-manna friska. Kull filgħodu. Kelma tagħha naqrawha kuljum. Mela sib ħin, kemm min jaf forsi kemm il-darba smajtu għadi, sib ħin
għajd dal-ħin jiena ħanużah biex naqra l-kelma ta' Alla. L-aħjar ħin, issibx ħin fl-aħħar tal-ġurnata meta inti isek zombi diħel jew diħla d-dar bla saħħa ta' xejn. Il-kelma ta' Alla jixtaq ilha l-aħjar ħin. Sib ħin adattat għalik, ċertu ħin ta' raġ kbir, ta' xi nagħmel satejn naqra l-kelma ta' Alla kuljum, ibda bil-ftit, ħin tajjeb. U għajd dan ħanaħallih għal-qari tal-kelma ta' Alla. Okay, jekk hemm bżonn issagrifika xi ħaġa. Minix qed ngħid issagrifika r-responsabilità tiegħek, okay, jekk missierhom mhux hekk qed ngħid traskura daw biex taqra l-kelma ta' Alla le. Issagrifika ħafna ċuċati illi taħli l-ħin fil-ġurnata. Hekk hemm bżonn. Għajd isma' jiena nagħmel satejn nara t-television jew naqra ħanneħħi il-biċċa u nagħmel nofsija naqra, okay, jekk hemm bżonn issagrifikah. Okay, mela aqra ta' kuljum, aqra wkoll il-Bibja kollha. Importanti din, aqra l-Bibja kollha u aqra b'mod sistematiku. L-iskrittura kollha tiswa, smajna t-tieni Timotju, l-iskrittura kollha tiswa. Tiskantaw kemm partijiet mill-Bibja ħafna minna dnaqqas qatt ma qrajnihom. Jiġifieri tiskantaw xemm li għad naqqas mis-sejniek kif jgħidu, iżda għandek oċean u kull ma minna morna fi ftit postijiet biss. Kemm fadal aktar x'niskopru. Jiġifieri hemm ħafna iktar għalina. Xi wħud minna ta' kif naraw il-Bibja jgħidu billi nbillu ftit kultant. Ma tikolx hekk tgħaddi u tbill naqra. All right, ikla tajba tpoġġi u tieħu. Mela allura ippruvaw sibu pjan ta' qari, okay, li jaħdem għalik, jiġifieri fis-sitwazzjoni li tinsabu fiha issa. Mela, hawn min jiddeċiedi jaqbad jaqra l-Bibja minn qoxra sa qoxra. Però jekk taħdem għalik tajjeb. Ħafna jgħidu illi min jagħmel hekk jitfixkel fil-Levitiku. Jiskoraġixxi ruħu fin-numri u jagħta qalbu kompletament fi-ktieb tad-Deuteronomju. Jiena xhieda ta' dan. Jiġifieri. Jekk imma naf min beda u isu mhux hu. Uqra kollha. Dak huwa mod, tittara inti x'jaħdem għalik. All right, tista' tagħmel użu wkoll minn ħafna pjani reading plans jgħidulhom, tidħol fil-internet kemm trid issib reading plans. Dawna wkoll kulħadd trid jara jaħdem x'għalihom. Dawn mhumiex daqshekk tajnuna ġieli meta tfalli ġurnata jew tnejn issib li mbagħad meta tmur issib xi 10 kapitli suppost trid taqra. Again forsi taħdem għalik. Jiena nissuġġerixxi tażlu waħda minn dawn. Jew tibdew taqraw kapitlu minn 3 postijiet fil-Bibja, Ġenesi, Ġobb u Mattew. Dawn għandek isek 3 sezzjonijiet tal-istess daqs. Jekk tista' tgħid raħa naqra kapitlu minnu. Jekk forsi dawk ħafna, jekk tagħmluha li tispiċċaw il-Bibja fl-istess żmien pressappoco. Jekk ħafna, għajt mela ħa nipprova naqra kapitlu minn Ġenesi u kapitlu minn Mattew. Sewwa tibda patt il-qadim u minn patt il-ġdid. Jekk dak forsi ħafna wkoll, ibdajt illum ħa naqra minn Ġenesi u għadha naqra l-ewwel kapitlu minn Mattew. Tridu ssibu sistema li taħdem għalikom. Tajjeb timmarkaw fejn rajtu, ħalli number 1 tkunu tafu xar ħanajtek irbaħtu. U wkoll jekk tagħmlu xi ġurnata li timmissja u tistgħu terġgħu tmorru lura u tajt ara jiena hawnhekk mhux taqta' qalbek, tajt taqasna fejn kont tista' mela ħalli kollox. Ta' immarkaw tiddejqux fejn rajtu. Importanti. Suġġeriment li ħafna ssib huwa tajnuna jsibuha, aqra ktieb sħiħ. Mela mhux qed nellek aqra l-Ġenesi 3 sigħat u nofs jekk trid taqrah, fimt imma hemm ċertu kotba l-epistoli, ċertu epistoli. X'benefiċċju li taqra kollha. At one go. Sibuhom dawn l-affarijiet. Forsi l-ħadd. Mela matul il-ġimgħa għandek dat tip ta' qari l-ħadd tajtina llum nhar ta' ħadd ħanaqra l-epistola jien naf lir-Rumani ħalkemm hija fiha ħafna u qrajta kollha f'daqqa. Suġġeriment tajjeb. Mela aqra l-kelma talla bi pjan u wkoll aqra l-kelma talla bi skop li tifhem kemm huwa importanti dan. Hawn min jagħmel tal-isbal, jaqra sempliċement biex jimmarka u jittikja x'qara mhux hekk. Meta tersaq lejn kelma ta' Alla, ersaq bl-intenzjoni li tifhem xi ħaġa. Mhux qed taqra l-kliem iswed fuq il-karta bajda biss, hawn min jaqra hekk u jaġġel u jgħidlek taf kemm rajt anke kotba, nintaqam ħafna nies jien jiġulek rajtu ta' issa dak kemm ħadtu jum ilu ġaq rajtu. X'fimt minn dak kollu li qrajt.
u rajtu bil-ħsieb li ħadd tifhem ħadd taħseb jew li għax inkella l-qari ma jħallix effett xejn żgur. Żomm il-prinċipju li kienu jgħallmu l-Kristjani antiki meta jaqraw il-Bibja, a Bible not understood is a Bible that does no good. Il-Bibja mhix mifhuma hija l-Bibja li ma tgħinekx. Mela inti meta taqra biex tifhem. Aqra wkoll kelma t'Alla b'fidi u b'umiltà. Kull darba li tiftaħ il-ktieb jgħidu iftaħ qalbek. Kull darba li tiftaħ il-ktieb iftaħ qalbek. U għajdlu mulej hawn l-qaddej tiegħek. Kellimni mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma' din l-attitudni u mhux b'suppervja, mhux minn għalik trid tgħallem il-Alla u titargumenta bħalli kieku taf iktar minnu. B'fidi wkoll ħadd irċievi il-veritajiet kollha li Alla rrivelalek. Ħadd hemmhom, importanti kien. U wkoll aqra l-kelma t'Alla aħna ngħidu onestament jew bil-fer, xiġifieri. Ħu dak li ssib miktub, okay? Spjegat mod ċar u tippruvax tgħawġu, tippruvax tnaqqas minnu u tippruvax iżżid minnu, ħudu kif inhu. Okay? Il-kelma t'Alla f'ħafna postijiet hija sempliċi. Il-messaġġ mis-sinifikat hija hemm fil-kliem sempliċi. Ħudu kif inhu. Dak il-mod tkun qed taqra l-kelma t'Alla wkoll onestament għaliex b'regola ġenerali dak li vers fil-Bibja mill-ewwel jidher li jgħalmek dak huwa li jgħalmek. Ġifieri ħafna drabi nikkomplikaw l-affarijiet ta' xejn b'xejn. Aqra l-Bibja wkoll bi Kristu dejjem quddiem għajnejk. L-għan primarju tal-kelma t'Alla huwa li jagħti xhieda li jipponta lejn Ġesu Kristu. Titlifx dan il-fok. Ħafna jagħmlu żball. Jaqraw l-affarijiet tal-Antik Testament u nerġgħu lura għaċ-ċerimonji l-Ud. Tlift il-fok. Ġesu. Kull ma taqra jrid iwasslek u jipponta lejn Ġesu. Il-bqija żvijajt. Okay, żomm il-Ġesu dejjem quddiem għajnejk. Fil-ktieb The Wonder of the Word of God, l-awtur jirrakkonta ġrajja ta' raġel li kellu inċident fit-traffiku u sploda, kellu splużjoni u dana wiċċu safa sfigurat, tilef id-dawl, idejh it-tnejn, ġifieri, diżastru kellu miskin. U billi dak kien ikkonverta ftit ta' xhur qabel, kellu dispjaċir kbir li ma setax jaqra l-kelma t'Alla. Tilef id-dawl, bidejh it-tnejn, kellu skoraġġiment kbir. Però sema b'mara l-Ingilterra li kienet taqra il-Braille da tal-omja b'xoftejha. Għax billi ma kellix idea l-omja nafu jaqraw il-Braille b'suqajhom. U da pjaċiru bata li insomma kuntattja magħha u tagħtu kopja u mar biex jaqra. Però nduna illi il-nervituri ta' xoftejh ukoll kienu mitulu u ma kellux ħassaqqas f'xuftejh. Però waqt li kienet jipprova fettillu joħroġ il-sinu u laqat litri bil-sinu. U nduna li seta' jaqra l-Braille bil-sinu. L-awtur ta' dal-ktieb jgħid li sakemm lesta dal-ktieb u l-awtur dal-persuna kien qara l-Bibja 7 darbiet kollha bil-sinu. Naħseb jekk dar nexxielu jaqra l-Bibja bil-sinu ma taħsibx li anke inti tista' titfara sekemm u tgħid tisma' ħanieħu l-qari tal-Bibja bis-serjetà. L-aħwa. Mela, il-qari tal-Bibja jgħinek. Okay? Aqra mill-lum, ibda mill-lum, aqra ta' kuljum, aqra kollha b'mod sistematiku, aqra biskop li tifhem, aqra bil-fidi b'umiltà, aqra onestament, bil-fer u aqra bi Kristu dejjem quddiem għajnejk. U tara u niggarantilek li tkun mejun tremendament fl-disċipular tiegħek bħala disċiplu. Isma' l-kelma, aqra l-kelma, immedita fuq il-kelma. Jgħidu l-meditazzjoni hija oħt il-qari u s-smieħ, però tmur lilin. Il-meditazzjoni nistgħu nxebħuha ma' wieħed illi joħroġ barra fil-ksieħ forsi f'pajjiż li hemm is-silġ, jidħol lura fid-dar, jersaq lejn il-fireplace, jagħmel tnejjek u jitlaq. U jgħid għadni kiesaħ, ma sħanx. X'inhi l-problema? Il-metodu, mhux hekk?
kieku rid jisħon ma jmissux id-daħal għamel tnejjek u ħarreġa tela imma jmissu resa kemm jista' jkun lejn in-nar dam naqra hemm sakemm it-temperatura ta' ġismu tisħon u mbagħad jitla'. Il-meditazzjoni hija din. Huwa l-ħin li aħna nqattaw mal-kelma t'Alla. Naħsbu fuqha, nirriflettu fuqha. Ir-raġuni li ħafna ma jkunux imsaħħna fl-ispirtu mill-qari tal-kelm huwa ma jqattawx biżżejjed ħin. Jaqraw jgħaddu rieħ minn fuq il-kelma, taqra sentenza, 2 sekondi taqra sentenza oħra, 2 sekondi oħra taqra sentenza oħra u tibqa' dej rieħ. Dak mhuwiex ħajħalli gwadan, mhuwiex ħajjejnek bħala dixxiplu jekk taqra b'dak il-mod. L-aħwa tkunux maġlin meta taqraw il-kelma t'Alla. Jien għattilkom aqrawha kollha, però aħjar taqra inqas, okay? Aħjar taqra inqas milli taqra iktar u m'intix qiegħed tifhem. Alright, importanti. Dan jgħod tal-qari tal-Bibja u anke mal-qari ta' kod boħra. Aħjar inqas u tifhem sew milli taqra skoss u m'inti qed tieħu xejn. Nafu li mhuwiex faċli timmedita. Dil-kelma timmedita fuq il-kelma t'Alla hija diffiċli għaliex. L-għaġla tal-ħajja, impenji, distrazzjonijiet, xi ħadd timmedita fuq il-kelma t'Alla li tieqaf taqra u taħseb huwa diffiċli. Nifhmuha, però ma jmissniex inkunu mirbuħa minn dak kollu l-aħwa, rridu nirbħu aħna. Minkejja dal-affarijiet kollha, nagħmlu sforz ħan immeditaw fuq il-kelma t'Alla. Issa hemm diversi metodi kif timmedita, xi wħud jgħidulek ma nafx kif nimmedita, x'irid nagħmel, x'suppost nagħmel, dejjem għażel dak il-metodu li jaħdem għalik, ftakru għalina, u biex tagħmel hekk trid tipprova ħafna drabi, tipprova wieħed u ma jaħdimx. Ħantikom xi ftit suġġerimenti, biex ninkoraġġikom u tippruvaw poġġuhom fil-prattika meta taqraw u timmeditaw. Tista' pereżempju taqra u tenfasizza kliem differenti mill-vers. Alright, pereżempju jiena rajt tajjeb, alright, mela inti rajt u intom in-naċ tiegħi. Ħa nenfasizza kelma raj. Iqaf fuqha. Mela raj x'inhu. Saqsi mistoqsijiet u taħseb fuq dik il-kelma. U għamilt ħin taħseb tirrifletti fuq din il-kelma, mbagħad mort fuq in-naċ. Forsi jekk taf xi ħaġa fuqhom, karatteristiċi tagħhom, il-perikli li jintaqgħu. Qegħdin tifhmu mela dak huwa mod. Sib kelma u waħseb fuqha, rifletti fuqha biex tifhimha naqra aħjar. Mod ieħor huwa aqbad il-vers u erġa' iktbu fi kliemek, però tużax l-istess kliem li hemm il-vers. Okay? Mela inti qrajt vers, fimtu, ipprova tajb li kollok notebook u aħna ngħidu dejjem ikollok iktbu fi kliemek, però ma tużax l-istess kliem. Ġifieri juża kliem sinonimi, għamel parafrażi tiegħu tista' tagħmlu itwal iqsar ara inti. Dak jgħinek taħseb, jgħinek tifhem u timmedita. Pereżempju mill-passaġġ tista' wkoll toħroġ prinċipju, qisu summary, okay, tal-passaġġ. ċertu Bibji għandhom daw qabel kull paragrafu ikollhom qisu sunt, fejna fina. Pereżempju Rumani 3 minn 9 sa 18 rajta di ta' fuq minn kollha u inti tajt x'qed jgħidha. Huwa għandek verdett divin taħtija universali. Pereżempju ċertu Bibles jagħmlulek hekk. Jew Mattew 6 minn 9 sa 13 Ġesu jgħallem id-disċipli tiegħu kif jitolbu. Qed tifhem l-aqbad passaġġ u għajtku jkolli nasru dana u noħroġ title tiegħu x'ikun. Huwa xogħol, però mod li jgħinek timmedita fuq il-kelma t'Alla. Tista' taħseb ukoll fuq xi stampa, illustrazzjoni li tispjega dak li qed taqra. Hawnhekk xi wħud minn għandhom immaġinazzjoni fertili iktar minn oħrajn, sintendi rridu noqogħdu attenti, ma nivvintawx jien naf naqra xi ħaġa u ngħid wara robots fl-ispazju, ġifieri l-immaġinazzjoni tajba. Però prova waqra u għadku jkolli nagħmel stampa ta' da xi tkun. Ġesu kien jagħmilha din. Is-saltna t'Alla tixbaħ żerrija x'qed jagħmel stampa ta' verità. U pruvaw din naqraw passaġġ u għadku jkolli nagħmel stampa di xi tkun. Alright, dejjem bil-limiti. Ħaġa li tgħinek timmedita. Fittex liema mistoqsija
qed tkun imwieġba minn dak li qed taqra. X'jiġifieri? Pereżempju, meta taqra li Ġesu beka, u inti jgħid hemm xi mistoqsija li dal-kliem qed twieġeb, pereżempju, Ġesu kien veru bniedem? Iva, għax beka. Taraw. Mela għajt isma' dal li qed naqra jwieġeb xi mistoqsija jew le. Jew taqra xi ħaġa oħra u tgħid Ġesu kien veru Alla? Iva, għax rajt x'għamel. Rajt jiġifieri dan jgħinek. Fittex ukoll meta taqra u timmedita. L-applikazzjonijiet personali, ġifieri xi konklużjonijiet prattiċi noħroġ minn dan il-vers jiena. Mela qed naqra u qed ngħid da x'ifisser eżattament, dan jien li kif jolqotni. Saqsi u saqsi. Jiġifieri jekk qed naqra Ġesu wara tajjeb. Ġesu jien wara tajjeb. Mela, x'implikazzjonijiet ħajħossiebi? Mhux hekk? Jew forsi hemm rajja oħra, jew maħżiena mela jew rid nevithom. Taħseb, timmedita. Allura nimxi warajh, jiena, rrid nżomm qrib tiegħu. Jew pereżempju rrid nobdih. L-ewwel rajt tajjeb u nara tant nax mitlufin, il-familjari tiegħi, mela forsi ħanajdilhom bih ħanippunta leh ħalli ankuma jmorru. Aħseb dan il-mod. Okay, mela, biex inkunu mejuna fil-xiplar tal-kelma tal-Alla wkoll irridu nimmeditaw fuqha. U l-meditazzjoni mhijiex biss oħt il-qari u smieħ imija wkoll jgħidu it-talb. U hawn ngħaddu għar-raba' punt. Itlob bil-kelma tal-Alla. Nafu u din hija weġa' lina li ħafna Kristjani ma jitolbux kuljum. Għala nistgħu nagħmlu ruxmata raġunijiet, però waħda minnhom tafu x'inhi? Għax mhux qed jużaw il-kelma tal-Alla fit-talb. Il-kelma tal-Alla li ngħatatilna bħala għajnuna fit-talb ma jużawhiex. U allura jispiċċaw dejjem jirrepetu l-istess talb ta' moħħhom, id-dinja tagħhom iddur biss hemm għall-ħajja tagħhom u wara ftit it-talb jiġi tedjanti, jgħajjik. Tibda tiddejja titlob għaliex dejjem l-istess u għaliex m'intix qed tagħmel użu mill-għajnuna li Alla tat il-Bibja. Mela, itlob bil-kelma tal-Alla. Okay, tgħallem itlob, tista' tagħmel diversi modi kif titlob. Bil-kelma tal-Alla, number 1, tista' tuża l-kliem, okay, tal-Skrittura, speċjalment is-salmi u titlob bihom. Ara sintendi ma tridx tispiċċa titlob mod formali, isek robot, ġifieri taqra u titlob il-Alla le. Però hemm ħafna kliem fl-Iskrittura li jista' jgħinna nitolbu. Nsibu eżempju ta' dan, pereżempju fl-Atti 4 mid-dixxipli bikrija, naqraw hekk ara vers 24. X'ħin semgħu dan huma refgħu leħenhom għal-għenija li Alla u qalu: Mulej, int li għamilt is-sema u l-art u l-baħar u kull ma fihom. Qed jikkwotaw Esodu 20 vers 11. Kwotazzjoni, qed jitolbu, all right? Int li għamilt is-sema u l-art u l-baħar u kull ma fihom, li bl-Ispirtu Santu permezz ta' fom David missierna s-serf tiegħek qatt u ħajkwotaw Salm 2. Arawha. Għala jsiblu l-ġnus u l-popli. Taraw it-talb l-Iskrittura kif jgħinek dak huwa mod wieħed. Tista' taqra u tħalli l-veritajiet li qed tirċievi jkunu qishom dak ir-riħ fil-qluħ tiegħek. Meta taqra dik il-verità timbuttak fil-ruħ tiegħek biex titlob. Fil-Skrittura ħafna drabi meta naqraw il-kelma tal-Alla tgħidilna jew xi ħaġa dwar Alla. Okay? Missier l-Ispirtu Santu li ben u allura nistgħu nfaħruha għaliha. Okay? Jew tgħidilna xi ħaġa li jagħmlu Alla, okay? Xi ħaġa li jagħmel Alla l-Missier l-Ispirtu, xi ħaġa li jagħmel Ġesu sidna u allura nistgħu nirringrazzjaw għaliha u nemmnuha bil-fidi. Jew tgħidilna Alla x'qed jistenna minna, okay? Tina xi kmand u allura nistgħu nitolbuh biex itina l-għajnuna ħalli nobduh. Jew torina wkoll fejn fallejna, fejn qasna u allura nistgħu nistqarru dnubietna. Taraw mela l-verità li hemm fl-Iskrittura twassalna għat-talb. Jiġifieri kważi l-Bibja kollha tgħidilna xi ħaġa dwar dawn l-erba' affarijiet, xi ħaġa dwar Alla, xi ħaġa dwar x'għamel, xi ħaġa dwar x'qed jistenna minna u xi ħaġa li nqasna fiha.
U allura aħna b'mod naturali ħankunu buttati b'tifħir lill-Alla, b'ringrazzjament lill-Alla, bis-supplikar talb u anke bistqarrija. Jekk tiftakru l-acts, dak l-acts, adoration, confession, thanksgiving u supplication, taraw nistgħu npoġġuh fil-prattika. Sommu f'moħħkom li meta nitolbu rridu nitolbu bis-sens, mhux sempliċement nitolbu l-kliem bil-Bibja. Għalkemm nistgħu l-missierna nitolbuha rajt mhux hekk qed ngħidu, ma nkunux formali. Ġifieri hemmhekk aħna nitilfu mbagħad l-ispirtu tal-kelma tagħna. Mela, il-meditazzjoni ġifieri iktar allura ma inti tifhem, iktar ma tifhem il-passaġġ ħadd titqanqal biex inti titlob. Qed taqra, l-ewwel qed tisma' taqra, hemmhekk tħaddem moħħok, qed tifhem aktar u ħadd titqanqal biex titlob. Studja il-kelma tal-Alla. Jekk trid tkun mewhun fid-dixxiplar, bħala dixxiplu, mhux biss trid tismagħha l-kelma taqra, timmedita fuqha, però trid ukoll tistudja. Ismiħu l-qari tal-Bibja jtik il-wisa, il-meditazzjoni u l-istudju jtik il-fond. Jtik il-fond. X'ħassra li ftit Kristjani huma impenjati fi studju regolari tal-Bibja. Nistudja l-Bibja xi wħud qed tgħidu jien nistudja l-Bibja, għaliex le? Għaliex le? Żgħir, kbir, raġel, mara, għaliex le? Forsi għax taħseb illi l-pastor biss irid jistudja l-Bibja, biex ikun kapaċi jgħallem. Għax jekk qed taħseb hekk, m'għandek żball. Mhux il-pastor biss fid-dover li jistudja l-Bibja, anke inti. Ħadd tkun mewhun fl-istudju, kull Kristjan missu jistudja il-Bibja għalih innifsu biex ikun mewhun bħala dixxiplu. Alright, importanti dina, inti studja l-Bibja forsi biex tgħallem ukoll, imma dawk li tintaqa' magħhom. Imma tagħmilx l-iżball u tajt mhux għalija. Tagħmilx l-iżball li jagħmlu ħafna l-esperjenza tal-Alla biżżejjed. L-aqwa li nesperjenza lill-Alla, m'għandix bżonn nistudja l-Bibja. Kun naf, l-esperjenza tal-Alla mingħajr dottrina, mingħajr studju tibqa' superfiċjali. Bħalma wara kollox studju biss mingħajr l-esperjenza jiġi xott. Aħna nesperjenzaw l-Alla wkoll nistudjaw. Mela, biex tibda tistudja l-Bibja, l-ewwel tkun konvint li għandek bżonn tistudja l-Bibja. Ħafna ma jaslux saw, jibqgħu jgħidu l-istudju tal-Bibja mhux għalija. Alright, però l-ewwel ħaġa tkun konvint li trid tistudja l-Bibja. Jien nistudja l-Bibja qas naf kif, alright, minn fejn naqbad nibda. Mela, number 1 nista' ngħidilkom. Trid issib dak il-livell ta' studju li jgħod għalik. Alright, kif jgħidu tikdimx iktar milli tifla. Mela number 1, sib il-materjal li jgħod għalik. Tajt jiena qiegħed jiena għandi moħħi jasalsaw, ibqa' ċert li hemm materjal li jgħod għalik. Sibu, fittxu. U sib ukoll xi forma, xi pattern ta' kif inti tista' tinvolvi ruħek fi studju regolari fis-sitwazzjoni li qiegħed fiha. Again, m'hemmx għalfejn taraw kbir, naqra kuljum, bħal meta konna nġemma mhux qed titfa' ftit kuljum kemm tiflaħ. Mbagħad jgħaddi żmien u x'tara mbagħad. Il-karus mimli. Anke l-istudju tal-Bibja kemm tiflaħ kuljum u tara li jgħaddi żmien u tissaħħaħ bħala dixxiplu. Minn fejn naqbdu nibdew mela, l-importanti li tibda għaw ħafna kotba li jgħinukom l-aħwa. Saqsu l-pastor, saqsu xi jaħu oħra, isma' nixtieq nibda, minn fejn naqbad nibda u tara kif jgħinukom. Jien ħantikom żewġ suġġerimenti ta' kif tistgħu tistudjaw il-Bibja hemm iktar. Mela, hemm 4 modi li aħna napplikaw fl-istudju tal-Bibja. Dawn insibuhom ngħidulhom aħna word studies, jiġifieri tistudja kelma, character studies, topical studies u book studies, jiġifieri dawna. Mela, jekk ngħidu ħanistudja l-Bibja, sib karattru, Pietru, fittex fil-Bibja. Fej semma Pietru, aqra, ifhem u ara toħroġ minn dak il-karattru, character study. Ora kapaċi tagħmilha waħdek, għamilha jekk le hemm il-kotba, hemm il-priedki. Word study hu kelma, el-fidi, innaf kelma int u iftaħa. Dan huwa l-istudju bil-mod il-mod. Hu ktieb l-epistola lil Ġakobu,
U naqra. Min kitibha, għalfejn kitibha, x'problemi d-dilja magħha, m'hemmx għalfejn affarijiet kbar, jekk m'intix kapaċi tagħmilha waħdek, sibu l-għajnuna. Ma importanti qegħdin involuti fl-istudju. Pereżempju, suġġeriment li ntikom, f'dak il-ktieb nixtieq naraw il-Ġesu hemm appendiċi fl-aħħar li jisimha Gwida sempliċi għall-istudju tal-Bibja. Qiegħda f'page 740. Perfetta, jekk trid tibda tallem tistudja l-Bibja, maqbad dak il-ktieb siba u għandek gwida sempliċi għall-istudju tal-Bibja biex tgħinek tistudja mhux ħanoqgħod intikom ħafna dettalji, sax mhux l-iskop. All right, jitlob minna effort, okay? Sforz, m'hemmx dubju, dixxiplina, okay? Minħabba fek ftit minna involuti fih. U hija ħasra għaliex għax jekk m'għandx qed nistudjaw il-Bibja qed nitilfu mill-gwadan. L-kelma tAlla tagħtina bħala dixxipli kemm il-darba nistudjaw fiha. Skużi kemm trid inġibu. Ħafna raġunijiet għala kull kolli nsaqsikom tistudja l-Bibja le għaliex tgħiduli. Arsis Pruli għajtek, aħna nfallu fid-dmir li nistudjaw il-kelma tAlla mhux wisq għaliex diffiċli nifhmuha, lanqas għaliex hija boring jew bla interess, però infallu għaliex l-istudju tal-Bibja biċċa xogħol. Il-problema tagħna mhix in-nuqqas ta' intelligenza jew in-nuqqas ta' passjoni u ħeġġa, il-problema tagħna aħna żenin. Aħna żenin. Jiġifieri l-aħwa mela ejja nqumu naqra hekk aħna żenin u niddeċidu li rridu nibdew nistudjaw ukoll il-kelma tAlla. Dejjem studjaw mhux biss biex timlew moħħkom, għaliex Alla ma jridx aħna nimlew moħħna biss, imma aktar milli nimlew moħħna biss bl-informazzjoni ejja wkoll naraw trasformazzjoni fil-ħajja tagħna minn dak l-istudju. Okay, importanti. Is-sitt punt immemorizza l-kelma tAlla. Mela, x'ħasra ngħiduha li d-dixxiplina spiritwali scripture memorization hija prattikament minsija u non eżistenti fil-Kristjani. Milux kont qed naqra u xi ħadd qal dal-kliem. Appena issemmi l-immemorizzar tal-Iskrittura, il-Kristjani jitwerru daqs li kieku semmejtilhom il-martirju. Jieħdu xokk. Kif tistieden lil xi ħadd biex jibda jimmemorizza l-Iskrittura, dan jirrispondi bl-istess ħeġġa li wieħed kien juri meta ssir sejħal min irid jidħol fl-arena mal-iljuni ta' Neruni. U vera, kultant meta xi ħadd tgħidlu isma' tħeġġu għall-immemorizzar tal-Iskrittura, da x'inhu jew qasbis mjażżar dersa għalih il-għala. Forsi għax aħna ngħidu għandna l-memorja fjakka, ma naħsibx tant. Ma naħsibx aħna ma nmemorizzawx Iskrittura għalhekk, ħanajdilkom, kieku kelli nagħmlilkom offerta u nwedkom li ntikom 1,000 euro għal kull vers tal-Iskrittura li titgħallmu bl-amment sa ġimgħa oħra. X'taħsbu? Tinbidel l-attitudni tagħkom lejn l-immemorizzar tal-Iskrittura? Tiċċajta. Tiċċajta. Allura l-gwadan finanzjarju huwa daqshekk importanti u l-gwadan spiritwali li aħna nieħdu ngħidilkom xi gwadan ukoll mill-memorizzar ma jfisser xejn l-aħwa. Le, il-memorizzar tal-Bibja huwa assolutament fondamentali. Okay? Fl-iddixxiplar tagħna. Ħafna minna forsi konna nagħmluh fil-passat, xi wħud wafqu, xi wħud għadhom jagħmluh, xi wħud għadhom qatt biss ma pprovawh. Okay, però emnuni tkunu qegħdin timlew moħħkom bil-kelma tAlla. L-immemorizzar tal-Iskrittura ippruvaw ifhmu dal-benefiċċji li ħadd irċievu minnu. Tkunu fornuti tirċievu qawwa, speċjalment fit-tentazzjoni. Meta l-kelma tAlla tkun storjata f'moħħkom, okay, l-Ispiritu Santu jista' jfakkarkom fiha fil-mument ta' tentazzjoni, issa dik ix-xabla li qedem. U kif ġejt wiċċ ma' għadu, inti tista' mill-ewwel taqbada u toħroġha. Salm 117. F'qalbi ħbejt kelmtek biex ma nidnibx kontra tiegħi.
ngħidu f'moħħni f'qalb ħbejta biex ma nidniex biex tgħinni. Hemm differenza l-aħwa bejn tkunu f'sitwazzjoni diffiċli. Alright, u pereżempju tajt ara x'suppost nagħmel, imissni nagħmel hekk, milli tkunu fl-istess sitwazzjoni u tiftakru f'xi ħsieb vers eżatt mill-Iskrittura. Differenza enormi. Mhux biss taf ġitek il-kelma tal-Alla. U dak il-ħin għandek iktar qawwa biex tirreżisti dik it-tentazzjoni jew biex tieħu deċiżjoni. Ġesu fid-deżertu, mhux veri jew le. Wiċċ imwiċċ quddiem ix-xitan, mal kull attakk Ġesu rrisponda kif biex xabla tal-kelma tal-Alla mill-ewwel. U anke aħna l-aħwa mela nkunu fornuti bil-qawwa kontra kull tentazzjoni, mhux biss inkunu preparati anke aħna biex nagħtu parir pereżempju, kemm nintaqgħu ma' xulxin u ġieli ngħidu kliem minn tagħna mhux biex imbellaw l-Iskrittura, ta' mhux biex kun min jiġi bum kwotajtlu vers, mhux dak lan. Però kultant moħħna mimli bil-kelma tal-Alla nistgħu bil-ewwa kollha ngħaddu dak il-parir. Fl-evanġeliżmu kemm huwa importanti. Li mhux ġast ħsibijiet, kliem disjointed ġieli fil-mument tajjeb mod sew, twassal dik l-Iskrittura preċiża lil dak li jkun. Għajnuna tremenda l-aħwa. Tipprovdilek ukoll jekk il-kelma tal-Alla tkun qed timmemorizza, għajnuna u gwida f'deċiżjonijiet diffiċli kultant x'naqbad nagħmel, ifakrek l-Ispirtu dini hija deċiżjoni minn vers passaġġ li tkun rajt. L-immemorizzar tal-Iskrittura wkoll jgħin affarijiet oħrajn, mhux biss it-talb, jistimulalek il-meditazzjoni. Meta int tkun qed tirrepeti, issa ngħidilkom ftit tips ukoll kif timmemorizzawha, mingħajr ma trid int ħatibqa' taħseb fuq dak il-vers da xi fisser. Allura anke l-immemorizzar huwa fuel għal meditazzjoni, jiġifieri tiskanta kemm waħda tgħin l-oħra. Kif nimmemorizzaw fil-prattika l-Iskrittura? Hemm diversi modi u nerġa' nirrepeti, int trid issib il-mod li jaħdem għalik. U ssibu ħafna drabi trial and error. Ħantikom pereżempju suġġerimenti. Tista' taqbad vers wieħed, alright, mill-Iskrittura, għażlu dawk il-vrus weighty, imlaħmin, alright, dawk il-vrus dwar Alla, dwar Ġesu, dwar is-salvazzjoni, dwar il-fidi, l-ewwel nett għażlu dat tip ta' vrus. Tistgħu tikbuh fuq karta, kartonċina li tistgħu ġorruha magħkom, tfagħu fil-but u aqraw matul il-ġurnata. Taqra tirrevedija. Alright, is-sigriet tal-memorizzazzjoni huwa r-repetizzjoni. Tirrepeti ħafna drabi. Kif inti tallimta, alright, aqbad karta oħra. Ikteb vers ieħor u tallem dak il-vers. Sintendi meta jibdew jakkumulawlek tajjeb illi żżomm ġurnata biex tagħmel revision. Għax inkella tispiċċa titfa' ġo karus qishom taqqab, u dejjem tinsa. Jiġifieri dak huwa pjan li tissib kif jaħdem għalik. Tajt kull xahar pereżempju mbagħad ħanaddihom. Ħanaddihom waħda waħda. Tista' timmemorizza tgħidu x'qata ktieb sħiħ jew salm sħiħ. Hawn min naf min jiena jippreferi hekk. U ħantikom ukoll kif tistgħu tagħmluhom daw l-għażli tagħkom. Tiskantaw kemm jekk issibu sistema jirnexxielkom iktar milli timmaġinaw. Tajċu jien issa moħħ spiċċa, jew jien għandi xorti niftakar fi ħalejt iċ-ċwifet, jien għandi xorti nasal id-dar mix-xogħol, għax kif jagħtu xi ħuti nitlef it-triq, jien immemorizza. Emnuni, jirnexxielkom, tisibu sistema. Pereżempju, kif timmemorizza ċank sħiħ, ktieb qasir tal-Iskrittura, salm imdaqqas. Tistgħu tagħmluh b'dan mod, pereżempju. Mela l-ewwel ġurnata inti, alright, ħataqbad l-ewwel vers, mela, ħanieħdu Ġwanni pereżempju. John 1:1. Importanti din, immemorizzaw number 1. Il-kliem sew minn traduzzjoni bis-sens, alright, u anke referenza. Di timmissjawix, mhux il-kliem biss, għax tenkom ir-referenza, mela referenza int ħadd John 1:1. Mela l-ewwel ġurnata. Aqbad il-Bibja, sib John 1:1 u aqra 5 darbit. Aqra. Jekk mhux biżżejjed aqra 10. Jien naf min jaqra 10 darbit wara xulxin. Aqla il-Bibja u għajda bl-amment.
5 darbit jekk tagħmel 5 jew 10 darbit. Daqshekk l-ewwel ġurnata lesta. Alright, ftemna John 1:1. Rajtu 5 darbit, għalaqt il-Bibja u għadtu bl-amment John 1:1. It-tieni ġurnata, mela, ħataqbad u tajt John 1:1 minn moħħok bl-amment. Alright, għadtu 5 darbit, jekk teħel tibżax. Erġiftaħ u għara ma ġara xejn. Imbagħad ħatgħaddi għal John 2:1-2. Mela mbagħad ħatagħmel John 1:2, rajtu 5 darbit, għalaqt il-Bibja u għadta bl-amment 5 darbit. Għadin niftehmu dak it-tieni jum. Issa, it-tielet jum hawnhekk jibdew jinbidlu l-affarijiet. Mela ħatibda billi tajt dejjem il-vers tal-ġurnata ta' qabel. Alright, daw John 1:2 għajdu bl-amment. Alright, 5 darbit, imbagħad għajt bl-amment il-vrus li qrajt li tallim bl-amment s'issa ġifieri. John 1:2 għal darba. Okay, issa tista' tidher komplikata, imma lek qed nirrekordjawhom. Mela fit-tielet jum ibda bil-vers, imbagħad għajt għal darba, okay, il-vrus li tallimt, imbagħad għajt il-vers ġdid, John 1:3. Erġa' qra 5 darbit, għala u għajdu 5 darbit. U dejjem tagħmel hekk. Ġifieri isek għandek 4 steps. L-ewwel il-vers tal-bieraħ, imbagħad il-vrus li tallimt, il-vers tal-bieraħ 5 darbit, il-vrus li tallimt issa darba, il-vers il-ġdid taqraw darba u tajdu taqraw 5 darbit u tajdu bl-amment. Dan tiskanta kemm kuljum daw f'ġimgħa inti titgħallem 7 vrus, tajdu possibbli? Iva, sakemm ikunu l-linkjati ma' xulxin. Xi wħud jgħidulek jien ma rridx nitgħallem nimmemorizza l-iskrittura ta' għaliex għax nitkabbar xi ħadd qal. Għax imbagħad nibda nimkabbar. U xi ħadd qallu tajjeb, l-ewwel flus li timmemorizza memorizzhom fuq l-umiltà. Ġifieri u ma titkabbarx. L-aħwa dawna ħafna skużi, ħafna drabi li iżommuna mill-prattika. Jiena nħeġġiġkom illi tippruvaw. Xejn mhu faċli, alright, u trial and error. Di ħadmet għalija, di ma ħadmitx. Mhux taqta' qalbek, mhux tajt mela allura daqshekk. Tara, pruvaj darba, le, l-istess l-istudju, provajt nistudja inta, le, erġa' prova biddel il-metodu. Il-memorizzazzjoni tal-iskrittura jħodlok il-ħin, kif tistgħu timmaġinaw, ta' speċjalment meta l-vrus jiżdiedu u trid tagħmel revision. Ħaġa tajba huwa li ddaħlu din il-prattika f'xi attività li tagħmlu normali, ħankellem għalija, jiena mmur ix-xogħol bil-karozza, darba darbtejn. Minflok noqgħod nisma' ċuċċati fuq ir-radio ġieli u ħafna diski li moħħi ma nirċievi xejn, ngħid ma nuża dak il-ħin li qed nivvjaġġa u dak il-ħin nirrevedi pereżempju l-iskritturi. Intom tidu ssibu l-mod illi iddaħlu tiskanta f'ħin li forsi qed tagħmel xi ħaġa oħra regolari. U tajt tara, minflok qed nagħmel xi ħaġa bla sens ġieli, ħa nipprova dil ħaġa u taraw kif jirnexxielkom. Fl-aħħar nett, mela applika il-kelma tal-Alla għaliex ruxma ta' nies jissemgħu il-kelma tal-Alla, jaqrawha jimmeditaw fuqha, jitolbu jistudjawha, jimmemorizzawha u ma jinbidlux. X'dispjaċir dan. Persuna li tista' tkun qed tagħmel da kollu u tintaqa' magħha u tara li għadha l-istess. Il-mod li ġibruha mal-mara tagħha, ma' tfal tagħha, l-mod fil-knisja kif tiddilja ma' diffikultajiet, xejn. Għaliex? Għax mhix qed tapplika, mhix qed tgħix dak kollu li qed tirċievi mill-kelma tal-Alla. Il-Mulej permezz ta' Ġabbu jgħidilna hekk isemgħu. Vers 22, kapitlu 1. Immintom għamlu l-kelma, mhux tisimgħuha biss billi tqarqu bikom infuskom. Għax jekk wieħed jisma' l-kelma u ma jagħmilix, dan jixbaħ lir-raġel li ħares lejn wiċċu ġomera li twiled bih. Ħares lejn innifsu u tela u minnu fih nesa dak li kien. Imma min iħares bir-reqqa, ġifieri jħares u jibqa' jħares, ġo liġi perfetta li l-liġi tal-libertà u jkompli jħares ġo fiha. U mhux bħal wieħed li jisma' u jinsa, imma li jagħmel l-emil, dan il-bniedem ikun imbierek fl-emil tiegħu. Isemgħu il-kelma, qrawha, memorizzawha, però għamluha l-kelma, hawn kollox, hawn jorbotu jħol, għax ma jiswilkom assolutament
xejn affattu. L-aħwa, dil-ġimgħa kont qed naqra rġajt l-avvanz tal-Pellegrin ta' John Bunyan l-ktieb u ftakart li f'parti minnhom Kristjan li huwa l-karattru prinċipali u sieħbu fidil, kien jismu fidil, jintaqgħu ma' ċertu wieħed paċi dana. Dan huwa karattru li jirrappreżenta il-ħafna nies Pellegrini, disċipli illi dawn għandhom ħafna knowledge, jitkellmu dwar l-affarijiet talla, huma esperti, però mbagħad ħares lihom id-dar u Bunyan jgħidilna qaddisin barra u demonji id-dar. Jiġifieri ma japplikawx it-tagħlim. U interessanti li Bunyan jgħid fidil minnhom jgħid il-Kristjanisma jew marbu naqra x'donnu ma bidix joġobhom da, intaqgħu miegħu ma paċi u bdew jidu pjaċir bid-diskursata, però donnu ma daqlux, qallu isma' naqra law. U jgħidlu dal-kliem isma' fuq paċi. Dan qed ifakkarni f'dak li Mosè deskriva bih il-bima li jisafja. Mela, f'Levitiku 11 Mosè jitkellem dwar dawk il-bejjem safja li jistgħu jittiklu mill-lut. Itihom lista minn huma daw bħalma tawhom lista ta' affarijiet oħrajn. U fidil jgħidlu isma' dan tfakkarni f'dik il-bejjem li Mosè għal huma safja. Din il-bima, Mosè kiteb, dik li għandha difer maqsum u li tixtar tomod. Dik il-bima hija safja skont Alla, mhux biss li għandha differa maqsum u lanqas li tixtar biss, il-fenek selvaġġ jixtar. Madankollu xorta waħda huwa mniġġes għax diffru mhux maqsum. U dan ifakkarni u jiġbaħ lil paċi. Huwa jixtar, ifittex l-erf u jomod il-kelma imma diffru mhux maqsum ma jinfiritx mit-triq tal-żiena. Taraw, paċi jixtar jomod jaqra kelma tal-Alla, però diffru mhux maqsum u ħafna hekk. Mhumiex qed jinfirdu minn ħażen, mhumiex qed jinfirdu minn attitudnijiet, minn imġiba, minn mentalità li ma taqbilx ma' Alla. U dawn mhumiex il-bejjem safja, dawn mhumiex id-dixxipli sewwa li jrid Ġesu. Tiftakru fid-dixxipli ta' Emmaus ċertament. Sidna derilhom, mexa magħhom, fisrilhom l-Iskrittura, u kif il-ħwejjeġ kollha dwar un-nifs kienu fuq un-nifsu, kiel magħhom, sparixxa minn quddiem għajnejhom u qalu qalbna ma kienx taħra ġewwa fina waqt li kellimna matul it-triq, waqt li spjegana l-Iskritturi, qalbhom issaħnet vera jew le mill-qari u wafqu hemm. X'naqraw mbagħad? Għamu dak il-ħin stess u rritornaw lejn Ġerusalemm. Hemm il-qofol kollha setgħu baqgħu daw jieħdu pjaċir b'dik is-sħana le. Imma dak kollu li Ġesu fehmhom, dak li rċevew mill-kelma, mhux biss ħajja manka, x'għamel bidlilhom id-direzzjoni tal-ħajja tagħhom. U reġgħu lura lejn Ġerusalemm. L-aħwa nkunu qed naħlu ħin. Sinċerament, u tifhmunix ħażin, jekk ma napplikawx. Jekk tisma' kemm nies jisemgħu ruxmata priedki, imma kemm qed tbiddel l-imġiba tiegħek. Jekk le għal xejn qed taqra, anzi qed servi biex tagħmel ħsara kif għadna x'qed tibbiss iktar minflok tirtab. Dan huwa lan ultimu ta' dak kollu li semmejna. Ħadd tisma' l-kelma biex tapplika. Ħadd taqra l-kelma biex tapplika. Ħadd istudja l-kelma, ħadd timmemorizza l-kelma, ħadd titlob bil-kelma biex tapplika, biex tgħix biha. Għax inkella ma jiswilek xejn u l-Bibja ma sservikx għajnuna bħala dixxiplu. Mela l-aħwa l-għan tad-dixxiplu talla huwa it-taqdis. Żommuha f'moħħkom, l-għan tiegħek bħala dixxiplu huwa li ssir tiġbaħ lil Ġesu fil-karattru tiegħek. Żommuha f'moħħkom din. Għalhekk Alla sejħilkom għal-qdusija biex isiru dixxipli tiġbħu mill-Ġesu. Alla tagħna l-Ispiritu Santu primarjament, tagħna l-Knisja lokali, però wkoll tagħna l-kelma tiegħu. U biex tigwadanja minna dina, trid tuża. Trid tismaħħa, trid taqra, trid timmedita fuqha, trid titlob biha, trid tistudja, trid timmemorizza u fuq kollox trid tgħixha. Jekk m'intkomx qed tagħmlu użu
mill-kelma tal-Alla b'dan il-mod l-aħwa jmiskom id-dur li Alla, titolbuh maħfra u titolbuh l-għajnuna biex tbidlu id-direzzjoni. Qed titilfu. Għaliex jekk qed titraskuraw il-kelma tal-Alla bil-modi li semmejna, l-konsekwenzi ħajkunu ħafna fil-ħajja tagħkom. Pereżempju l-għarfien tal-Alla tagħkom ħajibqa' superfiċjali. Ħatibqgħu infantili, tfal, trabi, qatt midkom ħatikbru, qatt ħatibqgħu baxxi, superfiċjali, importanti. Bħal dak li joqgħod ibċafċaf fil-baxx, dejjem hemm u ma jiddeċidix imur fil-fond, u hemm fond f'Alla. Barra minn hekk ħadd iddajjef spiritwalment. Ara ma taħsbux illi ħatibqgħu dejjem l-istess b'saħħitkom, altru. Jimrat il-persuna li jitraskura l-ikel, vera, jaqaf kull u bil-mod il-mod tmur il-baħar, okay? Saħtek tmur il-fidi tiegħek, l-imħabba tiegħek, it-tama tiegħek, iż-żelu tiegħek, kollox jibda bil-mod il-mod nieqes, dejjem nieqes bil-mod il-mod. Ara x'konsegwenza. Mhux hekk biss. Jekk ħadd iddajjef inti x'ħajġri? Ibqa' ċert li d-dinja ħatkun iktar faċli għalija biex tiġbdek. L-għadu ta' ruħek iktar ħajkun f'pożizzjoni li jerbħek. L-juni ġili rajtuhom fuq television qabel ma jattakkaw il-merħla l-min jażlu xi annimal dajjef, debbo li għaliex għax jafu li aktar faċli jerbħuh. Traskura l-kelma tal-Alla tiddajjef u tkun iktar faċli kemm mad-dinja biex tiġbrek lura u hawn min inġibek lura tal-aħwar ma taħsibx li inti xi Superman jew Superwoman le jinqgħod ma ħammur lura. Ħafna ngħiduha b'dispjaċir kbir, ħafna reġgħu lura lejn id-dinja, ġifieri noqogħdu attenti. Ħaġa oħra, m'intix ħadd tkun kapaċi li ddixxerni, d-dixxerniment ħa nisimgħu fuqu. Kif tista' tiddixxerni jekk m'intix qed taqra, tisma', timmedita? M'intix tkun kapaċi. Ħadd inġar minn kull rieħ. M'intix ħadd taraf x'inhu ġej minn Alla u x'mhux. Il-verità mill-erru, m'intix ħadd tkun kapaċi. Era naqra x'ħadd titlef. U quddiem deċiżjoni għażla, m'intix ħadd tkun taf għaliex il-mużbih li Alla tak għal riġlejk u d-dawla l-modija tiegħek m'intix qed tużah u ħadd tispiċċa timxi fit-tlam. Konsegwenzi hemm iktar, imma ħanifqu hawnhekk l-aħwa mela ma nġibux skużi, naf li kulħadd għandu ċirkostanzi ta' ħajja tiegħu immejja nitħeġġu. Importanti li nagħmlu sforz. Kieku nista' naqralkom moħħkom naħseb waħda mill-affarijiet li għaddejt taf x'inhi, kif ħajrnexxieli nagħmel dal-affarijiet kollha, veri jew le. Ngħiduha. Ħanajdilkom kif hu possibbli. Alright, l-ewwel nett kollox bil-mod, ħadd ma sar espert f'salt. Alright, però ippruvaw ukoll aqdu dawn l-affarijiet flimkien. Semmejtilkom 7 affarijiet jew 6 għax l-oħra hija fil-prattika. Aqduhom flimkien. Meta taqra il-Bibja, qed taqra tista' tieqaf timmedita dak il-ħin. Meta taqra titqanqal biex titlob bil-Bibja. Qegħdin niftehmu, meta timmemorizza jaqafu jitlob, jaqafu medita. Taraw ġifieri taħsbux li dawn huma xi 6 affarijiet li kollha trid tagħmilhom f'ħin separat, ukoll hemm lok hawn min jgħidlek jiena l-istudju tal-Bibja nħallih apparti. Tistgħu tagħmlu hekk, però italmu taf inti ħendiljawhom fil-każ tagħhom, fis-sitwazzjoni qegħdin. L-aqwa li żommhom quddiem moħħkom. L-aqwa li tgħidu isma' jien bħala dixxiplu jekk irrid inkun mewun, jekk irrid nimxi l quddiem, jien ma nistax ngħaddi mingħajr dawn l-affarijiet. Huma indispensabbli għalija, ma nistax ngħaddi mingħajrhom. U rrid insib mod mhux f'ġimgħa, mhux ħa nagħmilha f'salt, le dak huwa t-tir tiegħi. Hemm irid nasal, u min ma jasalx hemm, min jitraskura dal-affarijiet ħajkun dixxiplu fjak. U minn dawn ngħiduha b'dispjaċir. Għandna ħafna dixxipli li huma fjakki. Għaliex mhumiex qegħdin jieħdu d-dixxiplar bis-serjetà. Nispiċċa billi ngħidilkom illi d-dixxiplar veru mhuwiex faċli. Jekk kellkom din l-idea f'moħħkom li ssir dixxiplu ta' Ġesu, a bed of roses, kif ġieli min jevanġelizza jgħidilna,
idea żbaljata. Alright, għaliex li d-disċiplar veru jitlob sforz, jitlob impenn, jitlob disċiplina minna nfusna. Ġesu stess għalinna maċ jaħbi, jekk xi ħadd trid jiġi warajja jkun disċiplu, għandu jixħat lilu nnifsu u jerfa' s-salib tiegħu u jsegwini. X'kull min jixtieq salva ħajtu għad jitlefa. Imma kull min jitlef ħajtu minħabba fija għad isiba. L-aħwa, id-disċiplar mhuwiex passiġġata. Alright? Hija sforz. Veru hemm ħafna ostakli, veru ħad intaqa' ma' ħafna diffikultajiet, distrazzjonijiet, fallimenti, għax ħad ipprova ma jnexxilekx, però tintelqux. Jekk provajt għaj tismara, ħanerġa' nagħmel, ħanitqanqal, ma rridx nagħta' qalbi, tintelqux, titaxxux fi triq, tkunux maxxin fi triq, imma le, jekk riqdin qumu mill-irqad. L-Ispirtu Santu jaħdem fikom l-aħwa, jaħdem fikom l-isforz li tagħmluh intom. L-għajnuna tajilkom anke fil-Knisja, fuq kollox l-għajnuna talla provdijinna fil-kelma tiegħu. Għajnuna tremenda lid-disċiplar. Jekk tismaħħa, jekk taqra, jekk timmedita fuqha, jekk titlob biha, jekk tistudja, jekk timmemorizza, fuq kollox jekk tgħixha. Amen.